Jekk kapaċi taqra u tikteb, jekk taf tagħmel kont jew tkejjel biċ-ċamara, ifisser li xi darba bħala tifel jew tifla ċkejkna xi ħadd bil-paċenzja kollha sawwar fik dawn il-ħiliet. L-għaliema huma għodda strumentali għall-iżvilupp tal-bniedem u tkabbir tal-pajjiż. Huma dawk li jiftħulna l-bibien u twieqi ta' moħħna, li jgħinuna niskopru l-abbiltà li naħsbu u nirraġunaw, li nqisu u li nixtarru. Huma l-għalliema li minn ċkunitna jgħinuna nissawru f'persuni b'ħiliet varji li eventwalment jeħduna f'direzzjoni jew oħra f'xogħlijiet u karrieri differenti. Il-5 ta' Ottubru huwa l-jum iddedikat lil din il-professjoni, professjoni ta' dedikazzjoni kbira minn persuni komuni li fajnejn tfal ċkejkna ħafna drabi isiru kważi supereroj u li fajnejn studenti aktar maturi kemm il-darba jfissru spalla fuq min jistrieħu jew parir prezzjuż li jaf ikun wieħed li jbidlilhom il-kumplament ta' ħajjithom. Jum li fih id-dinja tħares bi gratitudni lejn l-edukaturi kollha u tirringrazzjahom tax-xogħol imprezzabbli li jagħmlu. Xogħol li sfortunatament madankollu mhux dejjem huwa apprezzat kemm suppost. Dwar l-edukaturi tkellem ħafna fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li saħaq dwar kemm dawn jagħmlu id-differenza fil-pajjiż. Bernard Grech wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jagħti pagi aktar denji lill-għalliema, pagi li jkunu jistgħu jħajru lil min jixtieq jażel li jikkommetti ruħu għal din il-professjoni. Huwa qal li minn barra pagi aħjar irid jara li l-għalliema jkunu jistgħu javvanzaw u jimxu l-qudiem fil-karriera tagħhom.